xtaqtu li nagħmel ftit punti fuq din l-enċiklika tal-Papa Franġisku li ippubblika fit-3 ta' Ottubru lejliet il-festa ta' San Franġisku Assisi u mbagħad ikun hemm iċ-ċans anke nitkellmu għaliex kif tafu titratta din l-enċiklika diversi punti hija t-tielet enċiklika tiegħu wara Lumen Fidei li ħarġet fl-2013 u Laudato Si fl-2015 u titratta l-fraternità u l-ħbiberija soċjali. Huma kwistjonijiet marbuta ma' dak li l-Papa ittratta tul is-snin kif ukoll temi esposti fid-dokument fuq il-fratellanza umana għal paċi fid-dinja u konvivenza komuni li kien iffirmat flimkien mal-Imam il-Kbir Ahmed Al-Tajjeb fi frar tas-sena li għaddiet. Li rrid ngħid fil-bidu dan, aħna nitkellmu fuq enċiklika. Però fil-fatt din l-enċiklika tiġbor flimkien diversi interventi li diġà għamel il-Papa jew punti li diġà ittratta il-Papa u torbothom ma' din it-tema ta' fraternità u ħbiberija soċjali. Hawnhekk il-Papa kif tafu fil-titlu meta jgħid Fratelli Tutti din espressjoni minn San Franġisku Assisi fil-twissijiet tiegħu admonizzjonis fejn hu jipproponi għamla ta' ħajja b'toma tal-Evanġelju jistieden il kulħadd għall-imħabba li tmur lem mill-ġeografija u l-ispazju. Din l-enċiklika mhijiex diskors sistematiku u din nixtieq anki nenfasizza il għaliex hemm stil u stil. Papa Franġisku ma tantx għandu l-istil ta' diskors sistematiku biex niftehmu bħal kultant anke papit oħra, bħal Papa Benedittu pereżempju. Imma hu iktar ġabra ta' punti differenti. Fil-fatt kont qed nisma' programm fuq Fratelli Tutti mill-Arċidjoċesi ta' Pisa. Kont qed nisimgħu online. U kien hemm kumment interessanti kienet jikkwota lil Bruno Forte, l-Arċisqof Bruno Forte, li fuq l-enċiklika għalhekk qal l-aħjar ħaġa li tagħmel huwa ara il-werrej, ara li ma punt tixtieq illi tiffoka fuqu u ara lilu. Għaliex? Għaliex mhux bil-fors ħaġa segwi lill-oħra bħalma kultant ikonna f'enċikliċi. U dan huwa importanti ħalli għax jiena mhux se nipprova nagħmel tifhem ngħid pereżempju fiha 8 kapitli, l-ewwel kapitlu fih dan, it-tieni dan, it-tielet ir-reba', anke għaliex mhux bil-forsi segwu eżattament wara xulxin imma jittrattaw temi partikolari li huma importanti ħafna. Kważi kważi jiena naħseb u kieku dan nissuġġerih mill-bidu qabel ma ngħid anki b'xi punti fuqha. Li jkun tajjeb illi intom tapprofondixxu dan mal-membri tal-għaqda tal-komunità tal-gruppi tagħkom billi tieħdu temi partikolari u tgħidu isma' din kif hija trattata din, anke taqduha ma' interventi oħra li għamel Papa Franġisku tul is-snin. U hekk tistgħu tinżlu aktar fil-fond milli sempliċement wieħed isemmi punti differenti li jkun hemm din l-enċiklika. Fil-fatt nistgħu ngħidu li hija anki din qala l-Isqof Victor Fernandez li huwa wieħed mill-qrib ħafna tal-Papa mill-Arġentina u li anki jgħinu f'xi diskorsi tiegħu hekk illi dan huwa jsu testament soċjali ta' Papa Franġisku għax hija fil-linja tal-enċikliki soċjali fil-fatt li ħarġu pabiet differenti. Ħannejt xi punti li titratta din l-enċiklika, punti partikolari u speċjali ħanejtek. L-ewwel nett din l-enċiklika titratta dak li l-Papa jsejjaħ dellijiet ta' dinja magħluqa. Magħluqa qed jagħmel id-differenza bejn il-fraternità
universali. U dawk it-tendenzi li jagħmlu ħsara lil fraternità universali. Meta jitkellem fuq anki l-globalizzazzjoni, kelma nisimgħuha spiss, il-Papa jitkellem fuq il-punti pożittivi tagħha. Anke jekk qed se jitkellem fuq fraternità universali, hija xi ħaġa ta' globalizzazzjoni. Imma wkoll huwa kritiku il għaliex u jgħid lis-soċjetà fil-waqt li dejjem aktar tqarribna lejn xulxin, imma ħafna drabi ma tagħmilniex aħwa. Ovvjament aħwa qed jitkellem anke meta b'referenza għat-titlu qed jitkellem mill-lat pożittiv. Aħna bil-Malti wkoll aħwa nużawha f'sens pożittiv. Avolja ta' min jgħid li l-ewwel aħwa li kien hemm fl-iskrittura ma kinux daqshekk pożittivi. Kajin u Abel, ġifieri qed nitkellem fuq Kajin u Abel. Ġifieri aħwa trid dejjem toqgħod attent, trid tispeċifika x'qed tgħid b'aħwa, imma aħna nifhmu f'dan is-sens. U l-Papa jsemmi għalhekk diversi aspetti tad-dinja magħluqa. Fil-bidu u jitkellem fuq hekk. Dellijiet tad-dinja magħluqa, in-nuqqas ta' tama u ħtieħ ta' qalb, it-telfin tas-sens tas-soċjali tal-istorja, l-egoiżmu, nuqqas ta' interess fil-ġid komuni, il-preferenza ta' loġika tas-suq imsejsa fuq il-profitt, il-persuni mormija dak li huwa kultura tal-iskart, il-polarizzazzjoni li tfixkel id-dialogu u l-konvivenza, nuqqas ta' ugwaljanza fid-drittijiet u xejriet ġodda ta' jasar, id-deterjorament fl-etika u l-valuri li jdajfu, bat isemmi anke affarijiet speċifiċi l-qat, ir-razziżmu, l-faqar, it-traffika ruman, nisa mjassra u mbagħad inġela jabortixxu, traffikar tal-organi, eċċetera. Il-Papa jsemmi dan kollu biex jagħmel stampa ta' diversi dellijiet li jgħalqu lid-dinja flok jiftħuha għall-oħrajn, li jgħalaq il-bniedem flok jiftħuha għall-oħrajn. Bat isemmi anki l-manipolazzjoni ta' ċerti kelmiet ċentrali fis-soċjetà bħalma huma libertà, ġustizzja, demokrazija, għaqda, kif nafu jissemmew il-ħin kollu, però inti trid tara fil-fatt xi sarfu iktar milli bħala slogans. F'dan il-kuntest, il-Papa jipproponi xi ħaġa importanti ħafna li hija ċentrali għal din l-enċiklika. Jiġifieri il-viċinanza u dak li hu jsejjaħ culture of encounter, kultura dell-inkontru. Aħna ngħidu l-kultura tal-laqgħa, ma rridu naturalment iktar nispjegaw għax inkontro u encounter allura mbagħad tifhem laqgħa x'qed nifhmu fiha laqgħa. Jiġifieri aħna dal-kultura li aħna niltaqgħu flimkien se jitkellem il-qudiem, nisimgħu l-xulxin, nifhmu lil xulxin u bekk nistgħu tassew ikonna din il-biberija soċjali u din il-fraternità. U jgħid li Alla ikompli jiżra iż-żerriegħa tajba u għalhekk iridu nfittxu kuljum it-tajjeb l-imħabba, l-ġustizzja u solidarjetà nkunu sinjal ta' tama li tgħinna ninfetħu għall-ideali għoljin. Mela hu jibda din l-istampa. U fiha jgħid aħna għandna din is-sejħa li nkunu sinjali ta' tama permezz ta' din il-kultura li nistgħu aħna nippromovu il-kultura li tlaqqana flimkien. Jieħu bħala biex ngħidlek ikona partikolari mill-iskrittura il-parabola tas-Samaritan it-tajjeb. U nafu, smajnija kemm il-darba, minna ħafna riflessjonijiet, żgur anke personali fuqha il-parabola tas-Samaritan it-tajjeb. Imma naturalment l-enfasi tal-Papa huwa fuq il-fatt illi kien barrani li waqaf jgħin lir-raġel mitluq u miġruħ. Kien is-Samaritan. It-tnejn l-oħra, l-personaġġi l-oħra, l-qassisu l-Levita baqgħu għaddejjin. Meta jgħid hekk,
anki jgħid ħaġa interessanti għaliex huwa dak il-bniedem li ma kienx meqjus proxmu li fil-fatt waqaf jgħin għaliex proxmu għalihom kienet minnu tal-istess grupp, tal-istess nazzjon, ġifieri l-Lut. U il-punt prinċipali ta' din il-parabola huwa Ġesu mhux isejħilna biex nistaqsu minnu l-proxmu tagħna, bħalma kienet il-mistoqsija tal-bidu, imma biex inkunu aħna proxmu għall-oħrajn. Dik hija d-differenza. Din hija sentenza li jsemmi l-Papa fil-Fratelli Tutti u tagħmel id-differenza kollha. Għax jien meta qegħdin ħares madwari u qed nistaqsi minnu l-proxmu, jiġifieri se isni se ħanejtek nażel dak proxmu, dik proxmu dak mhuwiex, dik mhijiex. Mentri jekk inti tagħmel lilek innifsek proxmu għall-oħrajn, jiġifieri l-oħrajn huma fiċ-ċentru mhux inti fiċ-ċentru, għax inti qed hemm biex tkun proxmu għalihom. U dak huwa l-punt prinċipali ta' din il-parabola u għalhekk Fratelli Tutti tistidinna għall-imħabba li tfisser li tkisser il-ktajjen, mhux toħloq ktajjen ġodda li tibni pontijiet mhux li nibnu ħitan, li nelbu il-preġudizzji, l-interessi personali, il-ħitan storiċi u kulturali. B'hekk inkunu parti attiva f'din il-riabilitazzjoni tas-soċjetajiet miġruħa nkunu tassew sinjal ta' tama. U għalhekk il-Papa jipproponi li aħna f'din id-dinja ta' delijiet delijiet ta' dinja magħluqa, nistgħu nkunu sinjal ta' tama billi nkunu bħas Samaritan it-tajjeb li nkunu aħna proxmu għall-oħrajn. Fil-fatt il-Papa jitkellem fuq punt importanti li taqqat ma' dan li jgħid bliema mod isu jinqeleb il-virus tal-individwaliżmu radikali. Bliema mod jinqeleb. U jgħid sentenza li aħna smajnija kemm il-darba, il-bniedem isib il-milja tiegħu meta jingħata għall-oħrajn. Sa din interessanti għaliex din pereżempju nsibuha fil-Kostituzzjoni Pastorali Gaudium et Spes, numru 22, insibu propju din u jekk naraw dan punt interessanti, isu bħala ritornell f'diversi enċikliċi u dokumenti ta' Papa Giovanni Paolo II hemm ukoll din. Jiġifieri li l-bniedem din hija punt bażiku tal-antropoloġija nisranija, il-bniedem issib il-milja tiegħu mhux meta ifittex il-fulfillment tiegħu innifsu, imma meta jingħata għall-oħrajn u mbagħad isib il-fulfillment. Mela mhux meta tfittixha inti fi anfisha il-realizzazzjoni personali, imma meta tingħata l-oħrajn hemmhekk imbagħad issib il-fulfillment. U din narawha fil-fatt hija esperjenza ta' ħafna. U pereżempju ħafna żgħażagħ x'jgħidu meta ikunu impenjati f'xogħol ta' volontarjat kemm Malta kif ukoll fi gruppi barra minn Malta. Diversi minnhom meta tkellimhom jgħidu morna biex nagħtu u irċevejna iktar milli tajna. Ma dan hu l-punt għax inti mort biex tagħti, ma morx biex tfittex lek innifsek, u rċevejna iktar milli tajna. U għalhekk hu jitkellem ħafna fuq din, ġifieri l-imħabba li tfisser illi aħna ninataw għall-oħrajn, li nilqgħu l-oħrajn, li nintegraw il-periferiji, li tfisser li titwessa l-imħabba li twessa lilin mill-frontieri. U hawnhekk jitkellem anke fuq il-bżonn ta' qalb miftuħa għad-dinja kollha. Jiġifieri meta jitkellem fuq dan il-bżonn li nelbu l-individwaliżmu radikali u
jenfasizza dal-punt li huwa ċentrali fl-enċiklika meħud mill-klim ta' Kristu f'San Matteo kapitlu 23 vers 8 intom il-kol aħwa. Meta Ġesu qal tħallux min isejħilkom Rabbi għax li mallem tagħkom wieħed u intom il-kol aħwa. Hija din l-imħabba li tgħinna li ikonna qalb miftuħa għad-dinja kollha, allura twassalna għal fraternità universali. Jiġifieri li aħna bad isemmi partikolarment, pereżempju li nilqgħu, inħarsu, nippromuovu u nintegraw il-persuni migranti u l-emarġinati kollha, ħadd m'għandu jkun imwarrab għax twieled f'post u mhux f'ieħor, li nżidu l-għarfien li aħna l-kol fuq l-istess dajsa din li kien qal anki f'dak id-diskors famuż anki fil-Marzu fil-pandemija, minħabba l-pandemija tal-Covid, li ħadd ma jissalva waħdu, u li naħdmu għal ordni dinji ġuridiku li jfittex l-iżvilupp solidali tal-popli kollha. Hu għandu wkoll waqt li għaddej il-Papa jsemmi anki punti prinċipali li huma l-qalbu ħafna, pereżempju ovvjament il-migranti li jsemmi bil-ħajjiet imċarta tagħhom maħruba minn gwerer, persekuzzjonijiet, katastrofi naturali, traffikanti bla skrupli maqluwa mill-komunitajiet ta' oriġini tagħhom, il-migranti għandhom jiġu milquha, imħarsa, imwiżna u integrati. Dawn l-erba' punti li dejjem isemmihom anki fil-messaġġ tiegħu tas-sena li għaddiet u jerġa' jirrepetiha milquha, imħarsa, imwiżna u integrati. Jgħid għandna nevitaw il-migrazzjonijiet mhux meħtieġa billi noħolqu fil-pajjiżi tal-oriġini l-possibiltajiet konkreti ta' ħajja b'dinjità. Imma fl-istess waqt irridu nirrispettaw id-dritt li wieħed ifittex ħajja aħjar band oħra. Mod speċjali il-Papa jindika twiġibiet indispensabbli fuq kollox għal min qed jaħrab minn kriżijiet umanitarji serji. U jitkellem mbagħad fid-dettall fuq hekk. Naturalment ma nistax hawnhekk nidħol fid-dettall, però ta' min wieħed jara anke x'jgħid fuq dan l-aspett li huwa ċentrali anki f'dak li aħna nemmnu nagħmlu. L-bieraħ meta kien hemm ir-riflessjoni fuq il-Vanġelu ta' San Matteo kapitlu 25 fil-festa ta' Kristu Re, punt li għamilt jien huwa li Ġesu ma taniex id-dritt niċċensuraw parti mill qal. Li kont barrani u l-qajtuni naqtawa barra. Jew kont barrani ma l-qajtuni naqtawa barra. Ma taniex tal-permess. U jekk aħna inkunu dixxipli ta' Ġesu ma ninsulentaw il-barranin inkunu bħal dawk taħt is-salib li qed jinsulentaw lil Kristu msalla. Għalhekk identifika ruħu Ġesu ma' dawk kollha li b'xi mod huma emarġinati. Għalhekk il-Papa jenfasizza anki li aħna ninfetħu għal l-oħrajn bħala familja ta' nazzjonijiet u jgħid li meta niftħu moħħna u qalbna dan jgħinna nifhmu lil minnu differenti minna fil-komunjoni universali kull grupp ta' bnedmin isib il-ġmiel tiegħu. L-ieħor li hu differenti minna huwa don u għana għal kulħadd għax id-differenzi jirrappreżentaw possibilità biex wieħed jikber. Imbagħad il-Papa jitkellem fuq punt ieħor li hu tant importanti fid-dinja kollha li hu fuq il-politika, fuq x'inhi l-aħjar politika. Għax hu qiegħed isu dejjem f'kuntrast il-popolarizmu u l-populiżmu.
Popolarizmu ġifieri li inti titlaq mill-ħtiġijiet reali tal-poplu. U populiżmu li tipprova toġob lin-nies anki fl-affarijiet li m'għandix tipprova ġifieri ġib in-nies warajk biex huma jappoġġjaw lilek anki meta huma affarijiet kontra dak li huwa importanti anki etikament importanti. U jitkellem fuq 5 punti dwar fiex tikkonsisti politika tajba. Għax kif nistgħu naraw hawnhekk il-Papa bħal papiet l-oħra anki nsemmi pereżempju Giovanni Paolo II f'Centesimus Annus u anke fi Christi Fideles Laici jitkellmu b'mod pożittiv fuq il-politika. Ħaġa li importanti ħafna li aħna il-Knisja nagħmlu wkoll. Giovanni Paolo kien qal żmien ilu anke f'Centesimus Annus li anke meta jkun hemm akkużi serji kontra minnu imdaħħal fil-politika jew anke s-sistemi politiċi, qatt ma għandna aħna nkunu aħna li niskoraġġixxu n-nies li jidħlu għall-politika. Għax il-politika maħmuġa pereżempju, għax bl-istess mod li nistgħu nagħmlu hekk, nistgħu nagħmlu fuq kull aspett fil-Knisja, anke fuq il-Knisja stess kultant fuq aspetti tal-Knisja stess. Għax kien hemm min waqqa l-ġieħ tal-Knisja bli għamel, mhux hekk? U qed jitkellem allura, l-Papa hawnhekk jitkellem fuq il-politika li tista' tkun espressjoni importanti anzi tal-karità bħalma kien qal, tal-karità soċjali, bħalma kien qal anke Pju 12, u jitkellem fuq 5 punti importanti fiex tikkonsisti politika tajba. Qiegħda hemm għandha tkun hemm jiġifieri għas-servizz ta' ġid komuni. It-tieni, ma tfittix biss kif ħadd tiżgura li ġġib il-voti. It-tielet, tgħin lill-persuni jikbru, mhux iżommhom taħtek apposta żgħar. Ir-reba', tippromuovi ekonomija b'risq id-diversità produttiva u kreattività. U l-ħames, taħseb viżjoni wiesa' u tinkludi dialogu interdixxiplinari, ġifieri taqqad flimkien anke forzi differenti fis-soċjetà. U għalhekk jistieden għal ordni soċjali u politiku li r-ruħ tiegħu tkun l-imħabba soċjali. U allura li tgħinna nimxu quddiem lejn ċiviltà ta' mħabba li taraf li kull bniedem u ħuna oħtna tinkludi lil kulħadd u li l-karità tkun imsieħba mal-verità li wkoll li d-dawl ta' raġuni mal-fidi. U għalhekk hu jgħid li hija xogħol politika li ssib soluzzjoni għal dak li jeħodha kontra d-drittijiet fundamentali umani, bħalma hi l-esklużjoni soċjali, it-traffikar ta' organi u tessuti, armi u droga, l-isfruttament sessuali, x-xogħol imġiegħed, terrorizmu u l-kriminalità organizzata. U jagħmel sejħa l-Papa anke biex iwaqfu dejjem għad-darba l dejjem it-traffikar tal-mistħija għall-umanità u anke l-ġuħ għax dan huwa att kriminali la darba li kell huwa dritt inaljenabbli. Jgħid li l-politika għandha bżonn li tgħid le għall-korruzzjoni, għall-ineffiċjenza, għall-użu żbaljat tal-poter, għan-nuqqas tar-rispett tal-liġijiet. Hija politika ċentrata fuq id-dinjità umana u mhux sottomessa għal finanzi għax is-suq waħdu ma jsolvi xejn. Dan uritna anke l-istraġi li ġabu l-ispekulazzjonijiet finanzjarji. U mbagħad il-Papa hawnhekk meta jitkellem fuq il-politika, jitkellem anki fuq il-politika universali, speċjalment anki fuq il-ġnus Magħquda kif tista' anki tkun riformata biex tkun ta' sew espressjoni ta' din il-familja ta' nazzjonijiet. Jitkellem ukoll il-Papa qed insemmi dejjem aspetti differenti f'din l-enċiklika fuq id-dialogu. Xi jfisser id-dialogu, xi jfisser meta ngħidu niddialogaw, u anki dawk l-atteġġjamenti li ma jgħinux għad-dialogu. Jgħid id-dialogu ifisser li aħna noqorbu lejn xulxin, nesprimu ruħna, nisimgħu lil xulxin, inħarsu lejn xulxin,
insiru nafu l-xulxin, nippruvaw nifhmu xulxin u nfittxu punt ta' kuntatt ma' xulxin. U aħna nafu li id-dialogu mhux sempliċement għażla fost ħafna li aħna nistgħu nagħmlu bħala insara, illa għaliex l-istess meta Ġesu ġie fostna l-inkarnazzjoni tfisser proprju li daħal fil-ħajja tal-bniedem biex urjena li id-dialogu huwa ċentrali anki għal dak li aħna nemmnu. U minn hawn tiġi anki dik il-kultura, culture of encounter, jiġifieri l-għarfien li inti minn kulħadd tista' titgħallem xi ħaġa għax ħadd ma hu bla siwi, ħadd ma jeżisti għal xejn. U f'da sens u jitkellem fuq is-soċjetà li ngħixu fiha li hija soċjetà pluralista fejn huwa meħtieġ ħafna dan id-dialogu illi din is-soċjetà tkun tirrispetta f'kull sitwazzjonijiet id-dinjità ta' ħaddieħor, tiġbor flimkien realtajiet differenti waqt li tiggarantixxi paċi vera u sħiħa u tirrikonoxxi d-dritt ta' ħaddieħor li jkun hu u jkun hi u tiskopri l-ġentilezza li hi kewba fid-dlam. Din hija punt anki li l-Papa ġieli semma ġieli enfasizza l-ġentilezza. Kien hawn żmien ilu ambaxxatur Amerikan Malta li kien kiteb propju fuq The Theology of Kindness li tesprimi bħala kelma tassew dak li l-Papa tant jinsisti fuq. Għax il-Papa jgħid li persuna ġentili toħloq konvivenza sana u tiftaħ it-toroq fejn hemm ir-rabja, tiftaħ toroq ġodda u tibni pontijiet flok tibni ħitan. Mentri kultant anke persuna li il-kontenut ta' dak li tgħid ikun tajjeb u tfittex ukoll li tagħmel it-tajjeb imma jekk mingħajr ġentilezza tkun qisha qed tkisser il-pontijiet li jaqduha mal-oħrajn. U għalhekk l-enfasi tal-Papa fuq il-ġentilezza. Meta jitkellem Papa fuq l-atteġġjamenti illi ma jgħinux għad-dialogu, isemmi l-aggressività u għaw isemmi il-mezzi soċjali u din jekk ħanamel brackets tot ħafna fost l-oħrajn għalina. Naturalment mhux aħna biss, ma jekk inti tara il-mezzi soċjali u l-kultura ta' aggressività li hemm fil-mod anki kif nesprimu ruħna kultant online, anki f'kummenti taħt rapporti. Isu l-ħin kollu fi ġlieda permanenti ma' kulħadd fuq kollox. U f'konflitt permanenti ma' kulħadd. Hija ħaġa li toltok. Ovvjament mhix il-parti kbira tan-nies, dawk li jiktbu ħafna drabi jkunu wkoll numru ta' nies ikunu l-istess, ishom ikunu abbonati li jiktbu l-kummenti tagħhom, però ċerta aggressività turi ruħha ħafna fil-mezzi soċjali. U hemm ċerta kultura li nbniet ta' aggressività kultant anki f'dawn il-videos li jsiru, il-clips li jsiru qosra ta' TikTok aw TikTok. Din mhix qed insemmija fl-enċiklika in brackets, imma spirata mill-enċiklika. Imma li inti tek tagħmel xi ħaġa ħanejtek biex tesprimi ruħek jew biċ-ċajt, imma hemm bżonn jiġifieri kliem ħażin, kliem li jinsulta, kliem u mbagħad da wkoll għax illum sar li tidej isa ma nafx jiena u li ġġib allura anki fuq il-mezzi soċjali id-da isek hekk.
Ma kollha huma espressjoni ta' din l-aggressività li qed isemmi li ovvjament anki turi xemm fil-qalb. Jgħid ma jgħinx anki għad-dialogu il-monologu li ma jqafx biex jisma' l-ħaddieħor u anki meta naġġlu niskreditaw u b'mod umiljanti lill-oħrajn. Mbagħad il-Papa jsemmi wkoll f'din l-enċiklika toroq għal din il-laqgħa ġdida u jagħmel diversi punti rigward ħanitek li huma mixjiet ta' paċi, proċessi. U naqqat ma' dak li jgħidu fil-eżortazzjoni apostolika Evangelii Gaudium u qal anki postijiet oħra fuq l-importanza tal-proċessi u meta jgħidu li iż-żmien waqa' mill-ispazju huwa isu ħanejtek kategoriji illi diffiċli nifhmu għall-bidu x'qed jgħid. Però meta tniżżilha fil-prattika tfisser li aħna għandna naħdmu iktar milli nokkupaw l-ispazji issa li niżiraw iż-żerriegħa li tagħti l-frott fi proċess. U għalhekk iktar tajjeb li nibdew xi ħaġa li bi proċess timxi milli sempliċement illum qed tokkupa spazju mingħajr ma inti taħseb għal dak li iż-żerriegħa tista' tagħti l-frott il quddiem. U dak huwa s-sens li qed jgħid il-Papa hawnhekk fl-enċiklika jagħmel diversi punti dwar mixjiet ħanejtek dawn il-proċessi, pereżempju biex tiżra r-rikonċiljazzjoni vera, li aħna din l-għażla anke favur li żjed foqra mwarba u mormija tkun qed tiżra r-realja u anki b'dak li nifhmu aħna fit-tifsira ta' il-maħfra. U jagħmel punti importanti dwar il-maħfra. Kif qed jiena dan jisemmi diversi aspetti kollha jidħlu taħt fraternità u ħbiberija soċjali, però kollha fihom anki kieku fiex tinżel fil-fond. Pereżempju fuq il-maħfra jgħid li l-maħfra vera u r-rikonċiljazzjoni vera jibqgħu lura minn emejjel ta' tilwim u ta' mibeda. Jiffaċilitaw diskussjoni onesta mibnija fuq l-imħabba għall-ġustizzja. Imma ma jfissirx li wieħed jinsa jew li l-ħażin ma jiġix ikkastigat. U jagħmel distinzjoni bejn illi aħna naqgħu fiċ-ċirku vizzjuż tal-vendetta ma taħfirx. Imma inti ma jfissirx illi tinsa u jgħid għaliex. Jgħid irridu nħobbu lil kulħadd bla eċċezzjonijiet, imma li nħobbu oppressur ifisser ngħinuh jinbidel u ma nħalluhx ikompli jifni lill-proxmu. Il-maħfra lill-oppressur ma jfissirx biex ikompli jagħmel dak li qed jagħmel ħażin. Iżjed. Anzi min isofri inġustizzja għandu jiddefendi bil-qawwa id-drittijiet tiegħu biex iħares id-dinjità tiegħu li hi don ta' Alla. Maħfra ma tfissirx impunità, speċjalment qed jitkellem fis-soċjetà. Se tgħid inti min qatel u issa naħfru ninsew da qatel billi għaddiet issa għaddiet, qatel u daqshekk, ma tistax. Ma tinbenix il-paċi fuq f'sitwazzjoni bħal dik hekk. Imma jgħid maħfra ma tfissirx impunità, imma ġustizzja u memorja għax taħfer ma tfissirx tinsa imma tgħid le għall-qawwa r-rieda tal-ħażen u għax-xewqa ta' vendetta
Ma rridu qatt ninsew l-orruri dat nikwota lilu, bħax-Shoah, il-bombardamenti atomiċi ta' Hiroshima u Nagasaki, il-persekuzzjonijiet u l-massakri etniċi. Dawn għandna niftakru dejjem mill-ġdid fihom biex ma nillupjawx ruħna u biex inżommu ħajja l-fjamma tal-kuxjenza kollettiva. Għax jekk aħna ninsew dawn, iċ-ċansijiet huma li nirrepetuhom. Meta aħna ninsew, iċ-ċansu li nirrepetu għal darb'oħra dak li jkun sar ħażin. U għalhekk qed jgħid id-differenza bejn il-memorja li hija importanti imma mhux il-vendetta u anke naturalment li aħna nagħmlu memorja tat-tajjeb u ta' min għażel anki il-maħfra u l-fraternità. U mbagħad hawnhekk f'dal-kuntest jitkellem fuq żewġ aspetti importanti. Ovvjament li huma ta' natura qed ngħid dinjija dawn il-gwerra u anki il-pena kapitali. U interessanti għaliex li jgħid qed jgħidu issa f'kuntest tal-lum. U jgħid illi il-gwerra mhijiex fantażma tal-imoddi imma theddida kostanti. U tirrappreżenta ċ-ċaħda tad-drittijiet kollha. Il-falliment tal-politika u tal-umanità, iċ-ċediment tal-mistħija qawwiet tal-ħażen. U jgħid ukoll barra minn hekk minħabba fl-armi nukleari, kimiċi, bioloġiċi li qed jolqtu ħafna ċivili innoċenti, illum ma nistgħux nibqgħu naħsbu bħal fil-passat f'possibilità ta' gwerra ġusta. Imma rridu nistqarru mill-ġdid bil-qawwa kollha għat-tiżjed il-gwerra. Meta tqis dal-kliem tiegħu li qed ngħixu t-tielet gwerra dinjija miġġielda f'biċċiet, għaliex il-konflitti kollha huma marbuta bejniethom, it-tneħħija sħiħa tal-armi nukleari hi imperattiv morali u umanitarju u jgħid il-Papa jissuġġerixxi bil-flus li investu fl-armamenti għandu jitwaqqaf minflok fond dinji biex neqirdu l-ġuħ. Għaliex mela dan huwa punt importanti tal-gwerra, jgħid illum qegħdin f'din is-sitwazzjoni li l-gwerra tibqa' theddida imma l-idea ta' gwerra ġusta inti tmur tiġġieled gwerra ġusta bil-possibiltajiet li hawn illum miqgħod ġusta. Mbagħad jitkellem ukoll fuq il-pena kapitali li hi inaċċettabbli u għandha titneħħa kullimkien mid-dinja. Il-qattil ma jitlifx id-dinjità personali tiegħu, jgħid il-Papa Alla u garanti ta' dan. U din interessanti għaliex aħna kultant anki jekk aħna nagħmlu search fl-internet insibu diversi anki nsara li huma favur il-pena kapitali fil-Istati Uniti, kritika qawwija anki uħud għall-Papa minħabba fekk bħalma kienu għamlu anke għall-Papa Giovanni Pawlu u Papa Benedittu wkoll. Imma x'ħafna ma femux anki li l-pena kapitali fil-Knisja meta kienet aċċettata qatt ma kienet aċċettata bħala vendetta. Il-pena kapitali kienet aċċettata fi żmien meta biex inġib ġbija li nifhmu issa inti għandek sieq likkankrat u biex ma jmutx il-ġisem kollu taqta barra lila. Firri fis-soċjetà, is-soċjetà biex tħares is-soċjetà taqta barra li min kien theddida kontinwa għas-soċjetà. Imma llum hemm mezzi oħra kif dan tagħmlu. U għalhekk il-Papa jgħid illum mhix ġustifikata. Għax illum inkella tkun vendetta, tkun qed tpatti bl-istess mod għall-irċevejt il-pena kapitali. U għalhekk importanti għax ħafna nsara minn għalihom qisu li fl-antik konna naċċettaw aħna l-pena kapitali bħala vendetta, Knisja qatt ma aċċettata bħala vendetta il-pena kapitali. U hekk isemmiha l-Papa hawnhekk li aħna għandna naħdmu għal proċess ta' fejqan u ta' inseriment mill-ġdid fis-soċjetà
Ovvjament b'dan mod anke ntejbu l-kundizzjonijiet anke ta' dawk qegħdin fil-ħabs imma biex jistgħu jagħmlu din il-trasformazzjoni, il-post iservihom mhux biex ikomplu jinbnew bħala kriminali imma biex jagħmlu din it-trasformazzjoni. U l-Papa jsemmi wkoll il-punt dan huwa l-aħħar wieħed għax jien ovvjament semmejt punti l-ewwelien li qed isemmi l-Papa l-aħħar punt li se nsemmi huwa kif ir-reliġjonijiet jistgħu jagħtu kollha kontribut għas-servizz tal-fraternità fid-dinja. Sa dan huwa punt li jippreżenta sfida dejjem għalina. Għax ħafna jaħsbu li għax tħares lejn il-pożittiv li hemm fl-oħrajn u tara kif nistgħu nibnu pontijiet magħhom ifisser li kulħadd l-istess. Dina ma tmurx, waħda ma tfissirx l-oħra, għax nemmnu propju fi Kristu aħna, għax nemmnu propju fl-aħbar it-tajba, għalhekk li aħna nibnu pontijiet mal-oħrajn. Mhux għax qisna għandna għażla li npoġġuhom fejn xulxin u ngħidu inti tista' tagħżel hawn, jien nista' nagħżel hemm u m'hemmx differenza, eċetera. Mhix dik il-mod kif aħna nħarsu lejn l-oħrajn, imma naraw kif persuni li ħadnu diversi reliġjonijiet nistgħu flimkien noffru servizz prezzjuż fil-bini tal-fraternità. U allura li t-tiftix tal-Alla stess jgħinna narfu li aħna sieħba fit-triq, aħna aħwa. Meta nċaħdu lill-oħrajn mill-libertà tal-kuxjenza tar-reliġjon inkunu infaqru fil-fatt id-dinja. U għalhekk il-Knisja trid taħdem biex aħna nibnu pontijiet u mhux ħitan, anzi inġarfu il-ħitan u nistgħu niżiraw tassew ir-rikonċiljazzjoni. U jgħid li bejn ir-reliġjonijiet jista' jkun hemm mixja ta' paċi u l-punt ta' tluq għandu jkun il-ħarsa ta' Alla għax Alla jara l-qalb. Il-vjolenza ma ssib ebda bażi fil-konvinzjonijiet reliġjużi imma fid-deformazzjonijiet tagħhom. Il-bażi tal-vjolenza mhijiex f'konvinzjoni reliġjuża imma f'deformazzjoni tal-klim tal-Papa tal-konvinzjoni reliġjuża. U allura l-qima lejn Alla sinċira u umli twassal għar-rispett lejn il-ħajja, id-dinjità u l-libertà. U għalhekk l-appell tal-Papa biex f'isem il-fratellanza umana jintażlu d-dialogu bħala it-triq, il-kollaborazzjoni komuni bħala imġiba u l-għarfien reċiproku bħala metodu u kriterju. Daw kienu xi punti l-Papa jagħlaq mbagħad l-enċiklika bit-tifkira ta' ċerti personaġġi kemm kattoliċi kemm mhumiex, semmi Martin Luther King, Desmond Tutu, Mahatma Gandhi, imma fuq kollox il-Beatu Charles de Foucault u għalhekk illum għandna hawnhekk rappreżentanti ukoll tal-fraternità ta' Charles de Foucault li propju il-Papa jsemmi fl-aħħar anke għaliex jgħod ħafna għal dan kollu li jedna. Jgħid il-Papa huwa mudell għal kulħadd, Charles de Foucault, ta' x'ifisser tidentifika ruħek mal-ifqar fost il-fqar biex issir ħuom universali. U nafu li hemm ħafna x'nitalmu minn Charles de Foucault u dawn isemmihom bħala eżempji ta' diversi personaġġi anke fil-ħajja tal-Knisja li aħna nistgħu nħarsu lejn u naraw x'jgħallmuna propju f'din anke f'dan kollu li għedna rigward il-fraternità universali u l-ħbiberija soċjali. U għalhekk fil-fatt il-Papa jispiċċa dawk iż-żewġ talbiet, waħda lil-ħallieq u l-oħra anke talba Kristjana Ekumenika, għax naturalment hemm differenza. It-talba Kristjana Ekumenika taqgħod flimkien dawk kollha li jemmnu fi Kristu.
Però anke min ma jemminx fi Kristu nistgħu nitolbu flimkien ukoll lil Alla bħala dak li ħalaq il-bniedem, li ħalaq id-dinja u anke nresqulu l-xewqat universali tagħna. Jiena l-punt li nixtieq nagħmel fl-għeluq huwa dan illi dan li semmi il-Papa fl-enċiklika kif semmejt hemm diversi punti u hemm oħrajn naturalment jiena trattajt punti prinċipali. Huwa parti integrali minn dak li aħna nemmnu. Jiġifieri meta l-Papa jsemmi aspetti soċjali mhux qisu hemmhekk huma biex ngħidlek appendix tat-twemmin tagħna. L-aspetti soċjali huma parti integrali minn dak li aħna nemmnu. U din tgħinna allura biex verament inkunu strumenti ta' dialogu fis-soċjetà. Li nafu aħna nkunu konvinti minn dak li aħna nemmnu, anke meta nħarsu lejn il-persuni u d-diversità tagħhom, u allura l-kontribut tagħna jkun ħireġ tassew minn dak li nemmnu, espressjoni ta' dak li aħna nemmnu li nqeduh fis-soċjetà u nqeduh anki f'kuntest usa propju għal bini tas-soċjetà u għal ġid anki tal-fraternità universali.